Ftit tal-jemilu meta kienet jieħu sehem fil-programm Disset, il-Ministru tas-Saħħa preżenti Joe Cassar uża kliem ibes ħafna fil-konfront tal-ftehim kollettiv li l-Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Lorenz Gonzi kien iffirma mat-tobba lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali. Joe Cassar kien sejjaħ dan il-ftehim bħala wieħed one way u li fih klawżoli tad-daħq. Din Ministru tal-tibdil fil-prattiċi tax-xogħol, jiena niftakar qabel morna il-migrazzjoni qabel sat il-migrazzjoni, il-Gvern laħaq ftehim bil-pompa kollha. Ma dawn iż-żewġ assoċjazzjonijiet. Imma allura, dal-ftehim kien one way biss? Ekku, one way. Irrid ngħid li kien one way. Għax għandna parti tal-collective agreement tad-daħq. Il-negozjajtu ħażin allura. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal dawn il-kummenti l-eks Ministru tas-Saħħa Luis de Guara, illi fi żmienu kien iffirmat dan il-ftehim kollettiv, qal illi kemm huwa u kif ukoll id-Dipartiment tas-Saħħa ma kinux jaqblu mal-istess ftehim. U dan għaliex fi kliem Luis de Guara dan kien ftehim difettus. Mistoqsijiet għaliex allura l-ftehim kien iffirmat xorta waħda, Luis de Guara wieġeb biss li kien hemm ordnijiet minn fuq nett biex isir dan l-iffirmar. Dan kien ikkonfermat ukoll minn John Dalli, illi kien sar-Ministru tas-Saħħa wara Luis de Guara. Il-ftehim bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba kien iffirmat fl-ewwel ta' Novembru 2007, 4 xhur biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Għannom tal-Gvern ma kienx mar jiffirma l-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien, Luis de Guara, għaliex kien intqal illi kien jinsab indispost u minfloku kienet marret tiffirma is-Segretarju Parlamentari Helen D'Amato. Skont ma kien intqal dakinhar dan il-ftehim kellu jiswa lill-Gvern 4 miljun euro. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ftaħar illi dan il-ftehim kien wieħed storiku u li kellu jkompli tejjeb il-kwalità tas-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna.